Ix-xahar li għaddew kważi 700,000 passiġġier mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan ifisser li f'Lulju ġiet irreġistrata l-aktar rata ta' rkupru b'saħħitha sa issa ta' 86.3%. Dan ħareġ minn stqarrija tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li fiha intqal li r-rata tal-okkupanza tal-postijiet fuq it-titjiriet kien fil-livell ta' iżjed minn 88%. Dan kien l-ogħla perċentwal għax-xahar ta' Lulju li ġie rreġistrat mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta mill-2016 l-hawn. Dan ifisser rata ogħla mir-rata li kien hawn qabel il-pandemija. Fl-istqarrija intqal li x-xahar li għadda ġew irkuprati 85% tal-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet minn u lejn Malta f'Lulju ta' 3 snin ilu qabel il-pandemija. F'Lulju ta' din is-sena, il-passiġġieri mill-Italja baqgħu fil-quċċata tal-aqwa swieq tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li n-numru ta' passiġġieri li vvjaġġaw minn u lejn din id-destinazzjoni jisboq il-livelli tal-2019. Dan seħħ għat-tieni xahar konsekuttiv. L-Italja kienet segwita mir-Renju Unit, Franza, il-Ġermanja u Spanja. Is-suq Taljan kiber bi 3% fuq Lulju tal-2019, jiġifieri dak ta' qabel il-pandemija. Dan fil-waqt li s-suq Franċiż żdied b'41% meta mqabbel max-xahar ta' Lulju ta' qabel il-pandemija. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal li bir-riżultati ta' Lulju it-traffiku tal-ajruport sa' issa tela għal aktar minn 3 miljun moviment tal-passiġġieri. Dan ifisser 75% tal-passiġġieri li għaddew mill-ajruport bejn Jannar u Lulju tal-2019. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed ibassar li sal-aħħar ta' din is-sena se jgħaddu minnu iżjed minn 5 miljun passiġġier.